Joħorġu aktar reazzjonijiet pożittivi fuq kif il-Partit Nazzjonalista jagħmel proposti biex jindirizza bl-aqwa mod il-lawdex politika ta' fejda. Net News ħal kumment ta' Daniel Borg, il-kap eżekuttiv tal-Gozo Business Chamber, fejn taħarsa lejn numru ta' proposti tal-Partit Nazzjonalista bris il-gżira Awċija. Fattur importanti fil-manifest elettorali li ħareġ mill-Partit Nazzjonalista naħseb kienet dik l-inċentivi fiskali mibnija fuq kriterji ambjentali ta' ESG. Aħna bħala Kamra qed nafsu ħafna fuq dan, green economy u digitalizzazzjoni. Ġifieri, meta jkun hemm inċentivi fiskali li huma marbutin mal-kriterji ambjentali, kriterji ta' responsabilità soċjali u anke kriterji ta' governanza, naħseb hemmhekk inti tista' tindirizza lis-suq biex verament jimxi lejn dawk l-areas. Il-Gozo Business Chamber faħret ukoll il-proposti dwar is-settur tas-saħħa f'Għawdex. L-importanza ta' sptar ġdid f'Għawdex. Naħseb dik hija importanti ħafna, inna nisħu ħafna fuqha bħala Kamra għalfejn qed narawh. Għax naħseb dak jikkumplimenta l-investiment li hemm tal-Queen Mary University of London, il-kampus li għandna f'Għawdex, ġifieri importanti li jista' jkollna sptar ġdid f'Għawdex. Anki l-bini ta' kampus ġdid tal-MKAS f'Għawdex. Dan huwa importanti. Net News itkellem ukoll ma' Joe Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex, il-GTA. Il-proposti li hemm elenkati rigward Għawdex fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista huma immirati lejn 5 punti prinċipali. Din hija l-governanza, kwistjoni ta' aċċessibilità, l-edukazzjoni, is-saħħa u anke t-turiżmu. Il-GTA laqet l-enfasi li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex tissaħħaħ l-identità Awċija b'iżvilupp sostenibbli. Qegħdin naraw ukoll il-kwistjoni tal-protezzjoni tal-ambjent illi għat-turiżmu hija importanti għax aħna bħala settur nippruvaw nippromovu l-gżira tagħna bħala destinazzjoni bil-karattru naturali tagħha. Qegħdin ukoll ninsemmu niċċeġ ġodda fosthom in-niċċa tal-iskejjel tal-lingwi. James Arnellu, Net News.